F'dawn l-aħħar snin Malta kisbet reputazzjoni b'saħħitha bħala destinazzjoni mfittxija għall-istudenti li jaspiraw li jsiru bdoti mill-veduti pittoreski li joffri x-xogħol għal kundizzjonijiet ta' temp favorevoli u d-dedikazzjoni tal-ħaddiema fi ħdan l-industrija. Din il-gżira Mediterranja saret ċentru ta' taħriġ tal-ogħla livell fis-settur tal-avjazzjoni. Biex niksbu aktar għarfien ta' suċċess li qed tikseb din l-industrija, Kruta One Use żar l-ewwel skola li bdiet toffri taħriġ lil bdoti f'pajjiżna sa mill-1993 il-European Flight School Academy. Hemmhekk iltqajna ma' Blinħoġġa żagħżugħ mill-Kosovo li jagħżel lil Malta biex jirċievi taħriġ għal bdot. Pilots from around the world and I asked them and many recommended Malta as it's quite advanced in the aviation industry and also the weather is pretty good all the year round, so many flying days and training. Tkellimna wkoll ma' Aiden Borċlupan, student Malti ta' 19 sena, u qasam magħna l-ambizzjoni li jimxi wara l-passi ta' tiegħu li huwa bdot. Huwa ambjent pożittiv ħafna, kulħadd jgħin lil xulxin bħala pilots qiegħda komunità sabiħa ħafna, kulħadd jgħin lil xulxin fl-istudju kif ukoll biex nitalmu l-skills minn xulxin. Spjeganna wkoll il-passi li studenti rid jieħu biex finalment jilħaq bdot. L-ewwel jikseb il-liċenzja ta' bdot privat li tippermettilu biex isuq ajruplan żgħir, imbagħad jekk ikun jixtieq ikompli fis-settur kummerċjali fi l-avjazzjoni, irid itellaq aktar sigħat fl-ajru u jgħaddi mit-teorija neċessarja. Dan kollu possibbli jsir f'sentejn. Finalment kellimna ma' Matthew Rota, id-direttur tal-kumpanija li saħaq kif l-industrija qed timraħ minħabba l-iżvilupp qawwi li qed isir minn kumpaniji tal-ajru fost oħrajn. Tkellem ukoll fuq l-ammont b'saħħtu ta' studenti barranin li qed jiġu Malta, tant li bejn 50 u 60% tal-istudenti fl-iskola huma barranin. Huwa se jgħid li dawk interessati f'din il-karriera jistgħu jibbenefikaw minn diversi skemi offruti. Bħala skemi hemm skemi, hemm waħda l-BOV Loan Scheme li tgħin l-istudent biex jieħu l-loan kollu taħriġ kollu tal-bdot tiegħu biex ilaq mal-airlines li tajba ħafna, u koll hemm il-Jobs Plus Scheme li hija skema li tuhom grant throughout għall-programm kollu tagħhom. Mhux biss il-komunità li ġibdet lill istudenti għal din il-karriera, kif student minnhom saħaq li għalih l-isbaħ feduta ta' kwalunkwe uffiċċju fid-dinja hija dik ta' bdont li tieħdok mill-isbuħija tal-Alpi fl-Isvizzera sal-Artimonija bl-isbaħ ġmiel f'pajjiżna. Xi ħaġa li fimna fil-prattika hekk kif Kruta One Use ingħata l-opportunità jifhem dak li esperjenzaw mill-qrib dawn l-istudenti waqt titjira tipika ta' taħriġ, titjira li matula ma waqafniex nitpaxxew bl-isbuħija ta' pajjiżna.